Kura immedjata u professjonali għall-annimali li jinġabru mit-triq. Hawn fl-Ammieri fejn ġiet inawgurata faċilità ġdida l-eżaminazzjoni veterinarja fid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali, faċilità li se tipprovdi kura immedjata lill-annimali salvati mid-Dipartiment biex minnu fih jiġu eżaminati minn veterinarju ma li jaslu fuq il-post. Id-Direttur għall-Ħarsien tal-Annimali Joseph John Vella spjega li l-faċilità għall-eżaminazzjoni veterinarja se tkompli ssaħħaħ il-kura li qed tingħata lill-annimali. Kollna djanjosi iktar rapida, innaqsu il-turnaround times u ikollna stampa klinika iktar akkurata. Dan ifisser li l-veterinarji jistgħu jaraw jekk it-trattament ikunx effettiv u jista' jiġi aġġustat kif ikun hemm bżonn. Dan huwa bidu ta' proġett importanti, għadna fil-fażi inizjali tiegħu fejn ħankunu nistgħu nkunu iktar prattiċi bħal animal welfare fejn jidħol il-kura tal-annimali. Naħseb li huwa importanti għalina kemm bil-magni li għandna, kemm bl-għodda li għandna u dejjem biex inkomplu nikbru bħala dipartiment. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd inawgurat din il-faċilità fl-Ammieri u qalet li l-ħin huwa essenzjali meta annimal ikun fil-bżonn ta' għajnuna. Żidet tgħid li s-sena l-oħra ġew salvati aktar minn 2000 annimal mit-triq. Qalet li din il-faċilità se tkompli tejjeb il-kwalità tas-servizzi tal-protezzjoni tal-annimali f'Malta.